Filmat fuq YouTube li se jittella wkoll fuq is-sit elettroniku tal-kampanja internazzjonali it-getsbetter.org, il-mexxej Laburista Joseph Muscat wassal messaġġ dwar il-bżonn li pajjiżna jimxi bit-tolleranza għad-drittijiet. Iridu nimxu fil-kwistjonijiet li għandhom x'jaqsmu ma' persuni b'orjentazzjonijiet sesswali differenti mit-tolleranza għad-drittijiet. Dak huwa pass kbir, pass ġigantesk, pass imma li s-soċjetà tagħna trid tagħmel. Din il-mira tista' tintlaħaq biss jekk pajjiżna jkun immexxi minn gvern li b'konvinzjoni jemmen fl-ugwaljanza. Gvern li ma jippruvax jindaħal fil-kmamar tas-sodda tan-nies, imma gvern li jirrispetta l-imħabba bejn żewġ persuni, huma minn huma. Fl-okkazjoni tal-Pride Week 2012 organizzata mill-Malta Gay Rights Movement, Joseph Muscat wassal messaġġ ta' tama liż-żgħażagħ li qegħdin jiskopru l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. U li jekk jiskopru li dawn huma ta' orjentazzjonijiet sesswali differenti, jridu jifhmu, jridu ngħinuhom jifhmu li m'hemmx problema f'dan kollu. Id-dinja ma spiċċatx, anzi hemm futur sabiħ ħafna għalihom ukoll. Din hija s-soċjetà li jien naspira li ngħix fiha, soċjetà li tifhem u tagħti drittijiet lil kull familja. Inċert illi Malta ħad tkun soċjetà bħal din fejn mhux biss tkun tolleranti imma tabbraċċa, tifhem u tagħti drittijiet lil kull koppja, lil kull familja.